Il-Maltin li għal xi raġuni jew oħra għadhom barra minn xtutna għandhom ċans sa nhar il-Ħadd li ġej sabiex jirritornaw Malta. Fi stqarrija maħruġa mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin intqal li minħabba li t-tixrid tal-pandemija qed iżid brata allarmanti numru ta' ajruporti madwar id-dinja qed jieħdu miżuri ta' lockdown. Din hija l-ewwel indikazzjoni ċara li l-Gvern Malti wkoll sejjer lejn din id-direzzjoni. Fl-istqarrija ntqal li l-Maltin li qed jiġu mħeġġa jirritornaw lura pajjiżna jistgħu jagħmlu dan permezz ta' titjiriet li ser ikunu qed jitwettqu biss minn żewġ ajruporti. Dan hekk kif it-titjiriet ta' Ripatrijazzjoni ser isiru minn Heathrow f'Londra jew l-ajruport Maġġuri ta' Frankfurt fil-Ġermanja. Fi kliem sempliċi, jekk persuna tinsab fi kwalunkwe pajjiż ieħor sa nhar il-Ħadd trid l-ewwel tivvjaġġa lejn wieħed minn dawn l-ajruporti imbagħad ittir lura Malta. Dawn il-persuni jistgħu jagħmlu użu minn kwalunkwe titjira kummerċjali disponibbli. Fl-istqarrija ntqal li persuni li jażlu jibqgħu barra mill-pajjiż wara 12 ta' April jieħdu r-responsabbiltà tar-riskju fuqhom. Il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej saħaq li ma jistax jiggarantixxi r-ripatrijazzjoni wara d-data ta' ħadd il-għajt.